Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava kiteb uffiċjalment lill-Kummissjoni Elettorali dwar dak li seħħ fil-Kunsilli Lokali tal-Gargur, ċewwe il-mossa antidemokratika li wettaq il-Partit Laburista bl-ordni tal-Prim Ministru Roberta Bela u d-Deputat Mexxej Laburista Alex Agius-Saliba. Net News huwa informat li l-assoċjazzjoni li hija ffurmata minn membri rappreżentanti tal-Partit Laburista, tnej jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista u Indipendenti, spjegaw li għandhom tħassib serju kif jidher li l-isfiduċja fl-eks sindku Helen Gauci kienet motivata minn skop politiku. Dan it-ħassib jasal ukoll jumejn wara li f'attività politika laburista fil-Mosta waqt id-diskors tal-Ministru Chris Bonnet l-issa sindku mhux eletta demokratikament tal-Gargur Maraja Meli bdiet titħak wara li l-Labor ħataf il-Kunsill fideh. Dan l-istazzjoni huwa infurmat li fl-ittra li ntbatet lill-Kummissjoni Elettorali intqal li dak li seħħ fil-Gargur huwa preċedent perikolus u jista' jimpatta ferm ħażin id-demokrazija kif il-mekkaniżmi intużaw biex jiġi minat eżitu elettorali fatt illi kapaċi joħloq inċertezza u sfiduċja fis-sistema elettorali. Jidher li fl-ittra ntqal kif tali preċedent issa jista' jagħti il-każ illi wassal biex il-kunsilli lokali flok ifittxu l-għaqda u s-soluzzjoni għal tmexxija sana jispiċċaw f'battibekki politiċi għal vantaġġ partiġan. L-appell kien wieħed ċar biex il-Kummissjoni Elettorali tiżgura li titieħed azzjoni preventiva biex l-interessi taċ-ċittadin ma jkunux perikolati kif ukoll biex l-integrità tiġi mħarsa u d-demokrazija ma tkunx vulnerabbli għal manipulazzjoni u tawwiġ ta' riżultati elettorali. L-istess sorsi informaw lil Net News li kien għalhekk li Mario Fava jitlob laqa formali bejn l-Assoċjazzjoni u l-Kummissjoni Elettorali bil-għan li dan il-każ inkwetanti jiġi diskuss mill-aktar fis.